Esponenti differenti nazzjonalisti qegħdin ifaħru u jikkritikaw il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista li rat ir-raba' rebħa konsekuttiva tal-Partit Laburista. Iżda dawk mitħla tal-Partit Nazzjonalista u li analizzaw il-kampanja li tellet kellhom ħsibijiet konfliġenti dwar il-prestazzjoni nazzjonalista. Fost dawn kien hemm l-eks deputat nazzjonalista Albert Buttigieg li sostna kif kien hemm żball mill-Partit Nazzjonalista li ma tkellimx fuq il-korruzzjoni. Buttigieg għamel dan permezz artiklu ta' opinjoni ippubblikant fuq The Sunday Times of Malta fejn stqar kif il-fatt li l-Partit Nazzjonalista ma tkellemx fuq il-korruzzjoni waqa' għan-narrattiva tal-Partit Laburista. Dan għaliex skontu l-Partit Nazzjonalista saħansitra tilef opportunità eċċellenti biex jattakka lill-Partit Laburista u jippreżenta lilu nnifsu bħala gvern alternattiv. Min-naħa l-oħra, id-deputati nazzjonalisti u l-kandidati ħarġu wonqhom mal-kampanja nazzjonalista. B'dawn ħarġu jfaħru l-kampanja elettorali nazzjonalista anke jekk rapport intern mis-serje ta' Assemblej Reġjonali li ttellaw u li kkonkluda li mhux il-kandidati kollha irnexxielhom jirrelataw mal-elettorat. Dwar dan irrapportat il-Gazzetta Malta Today li talbet ir-reazzjoni ta' diversi kandidati buħut minnhom jargumentaw illi ma ġiex apprezzat ix-xogħol li sar minnhom. Kandidat partikolari saħansitra kritika l-fatt li din l-analiżi saret ma' l-ftesserat nazzjonalista u ma nkludiċ persuni li ma vvutawx fost in-nuqqasijiet ta' dan ir-rapport. Fost dawn kien hemm Oliver Cini li qal li għamel mal-400 house visit li fil-waqt li qal li xtaq jagħmel aktar, iżda sostna li bil-ħin disponibbli il-kandidati għamlu l-mirakli. Cini insista li speċjalment bħal kandidati ġodda bħalu skontu jridu aktar ħin. Il-Viċi Kap Nazzjonalista min-naħa l-oħra interpreta r-rapport bħala wieħed li jitfa' aktar dawl imma mhux wieħed ta' tħassib. Kif ikkonkluda li n-nies jixtiequ aktar l-aspett uman mill-esponenti nazzjonalisti u mhux biss il-kuntatt minn fuq il-medja soċjali.